Tlet konsorzji issottomettaw l-offerti finali tagħhom biex jibnu u joperaw l-impjant tal-Waste to Energy fil-Matab. Il-proġett li se jkun l-akbar investiment fit-trattament tal-iskart se jibdel għal kollox il-mod kif dan qed jiġi immaniġġjat sal-lum il-ġurnata. Stqarrija mill-Wayserv it-tnejn wara nofsinhar qalet li l-proċess tal-akkwist ta' din il-faċilità laħaq stadju importanti ieħor u issa se jibda il-proċess tal-evalwazzjoni. L-entità tal-Gvern qed timmira li tikkonkludi il-kuntratti mal-offerent rekomandat sal-aħħar ta' din is-sena. It-tlet offerti mill-konsorzji finalisti ivarjaw minn 599 miljun euro sa aktar minn 781 miljun euro biex ikopri il-kostruzzjoni u l-operat għal perjodu ta' 20 sena. Ix-xahar li għadda kien tħabbar mill-istess awtorità li s-sit fejn ġej il-proġett diġà ġie skavat u preparat bil-lest biex il-proġett ikun jista' jibda jiġi implementat minnu fih u fil-ħin. La darba jiġi iffirmat il-kuntratt mal-offerent rakkomandat u mistenni li l-kuntrattur jibda bix-xogħol tal-konkos fuq il-bunker tal-iskart li għalih diġà inħareġ il-permess għall-iżvilupp. Il-faċilità tal-Waste to Energy se tkun qed tipproċessa 192,000 tunnellata skart mhux riċiklabbli fis-sena li ma' skart se jkun ikkonvertit f'enerġija ħadra u nadifa. Dan l-impjant flimkien mal-impjanti il-ġodda tal-ipproċessar tal-iskart organiku, il-faċilità tal-irkupru tal-materjali, l-Skip Management Facility u l-faċilità tal-inċeneratur se jippermettu lil Malta li timxi malaj lejn ekonomija ċirkolari fis-settur tal-immaniġġjar tal-iskart.